Tletżaza, zewġt irġiel u tfajla li jessimu ma jistax xandar fuq ordni tal-orti u li l-letataħħom dvarja bejn l-20 u l-25 sena. Tres għoddim l-orti separatament, izda ġew mixlija b'akkużi relatati ma droga. Uma ġew arrestati wara li diversi skwadri mill-korp tal-pulizija wet u rejdz separati f'ħazz-zabbar u bormla. Zazuhu minnom ta' 20 sena li fil-qorti wieġeb muxħati, ġi akkużat li traffika u kellu fil-possess tijaw raza tal-kannabis u l-pjanta tal-kannabis fċirkostanzi li juru l-makiniet l lużu esklusif tijaw fil-waqt li kellu fil-possess tijaw id-droga kokaina. L-ispettur Marshall Mallija spiega li f'dan il-kas eżegwixxew mandat ta' tfittxija fuq ir-residenza ta' Zażuh fuq suspett ta' traffikar. Emmek sabu 13 il pjanta tal-kannabis miżin diġitali u kien hemm 440 gramma tal-kannabis gras, 8 grammi ta' reżina tal-kannabis u 8 grammi ta' droga kokaina. Id-defiza mmexxija mill-avokat Franco De Bono u Francesca Zarp talbu għal-ħelsin mill-arrest fejn sostnit l-fedina penali tal-akkużat i għanadifa tazza u għal li fdin l-investigazzjoni l-imputat ik-kopera. F'dan il-kas l orti preżeduta mill-Maġistrat Charmaine Galia ordnat li friżar tal-assi tal-imputat u laqet ittalba talba l-ħelsin mill-arrest fuq diversi kondizjonijiet u fuq depożitu ta' 5.000 euro u garanzija personali ta' 30.000 euro. F'każ separati iż ta' 25 sena wieġeb mhux ħati għal akkużi ta' possess tal-pjanta tal-kannabis u li kiser kundizzjonijiet ta' sentenza sospiża u għal daqstant sar riċedif. Fil-qorti intqalli li saret fitxija fil-kamra tijaw fejn instabet borza imdaqsa li fija kienem 80 gramma ta' kannabis gras. L-avukat Magri Gobmaqri talba sabiex jinħata r-espert mediku sabiex jiġi stabilit jek l-akkużat waqt li kienet jgħati li l-pulizija kienx taħt l-effett ta' xi sostanzi. Il-prosekuzzjoni sostniet li l-imputat ma jidirx li ma kienx f-sensiħ waqt li kienet jgħati l-istqarrija tijaw u għalet li l-akkużat ma tax stqarrijiet inkriminanti. Il-qorti irreferi il din it-talba l-maġistrat inkwerenti fid-dawl tal-fat li dwar din il-kawza inħatret inkjesta maġisterjali. Intant fil-rigward ta' 8 ta' 20 sena, iġi ta' kuzata li kella fil-pussess taħħa l-medicina psikotropika u ristretta tal-MDMA. Il-prosekuzzjoni spiegat li fil-gwarda fil-kamra taħħa b-mod partikolari ġewa ġakketta instabu 100 gramma ta' MDMA li kienu faxar kapsoli. L-imputata wieġbet mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrija għal u d-difiża għamlet talba għal-ħelsin mill-arrest. U minħabba natura tar rejat kif is-sustanza nstabet f'ċirkostanza li mhijiex għall-użu personali, il-prosekuzzjoni oġġezzjonat għat-talba. Fi rigward tal-aħwa, il-qorti ta'tom il-ħelsin mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet. fil każ ta' zazuħ, irridu jiġu depositati 3.000 euro u għandu garanzija personali ta' 20.000 euro u uħtu ġitardnata di deposita 3.000 euro u garanzija personali ta' 20.000 euro. Raġel ta' 40 sena tella l-qorti u wieġeb mhux meta ġie mixli li uża l-vjolenza kontra missieru ta' 72 sena. Fos l-oħrajn u ġie akkużat li kawża biżaf missiru li jgħix taħt l-istess saqaf ta' ibnu u li kkawżalu ġrieħi ħfief u li bekk sar riċedif. Fil-qorti ma saret l-ebda talba għal ħelsin mill-arrest u għal l-imputat ba' jinżamm fil-faċilità korrettiva ta' kordin. Ġermani jista 33 sena ammetta fil-qorti li kawza ġriħi fuq s sieħba tijaw. L-avukat tal-ajnuna legali Marta Mifsud s-arret li r-raġel għamel li għamel għalix kien xurban u għandu vizzju ta' xorb. Iqalet li l-imputat muwix persona ħazina, iżda sfortunatament kien fejn l-alkoholu u rabja ħadu kontroll u waslu għal dan l-incident. Saħan sitra l-prosekuzzjoni konfermat li l-imputati koopera bisħiħ u għalet li l-akkużat kien xurban u wahda sew u s-osniet li l-akkużat għandu bżon ordni la trattament sabiċ jaffaċja dan il-vizzju. Min dan il-prosekuzzjoni remarkat li l-ebda tip ta' violenza mi anki jekk il-persuna tkun xurbana għal stand kem il-prosekuzzjoni u d-difiza qablu li mandiċ tinata il-pina massima. Il-qorti prezeduta mill maġistrat ċarmen Galja ordnat li l-kasi ġideċis nar il-ħamis 27 april fejn l-imputat jgħat jaffaċja bej 3 u erba snin ta' proġunerija.